Komplit il-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Glenn Karabot, l-eks surġent tal-pulizija akkużat bi stupru, fejn Xut qalet li dan kien ikkomunika magħha mingħajr permess. Fil-qorti xedet Xut li jisimha ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti, fejn qalet li kienet ilha taf il-Karabot tal-madwar 18-il xahar meta ġie arrestat, hekk kif hu kien ħabib ta' binha. I qalet kif is-surġent kien iċemplilha b'mod irregolari u kienu jitkellmu dwar ommu. Qalet li ma tiftakarx jekk irċivitx telefonata minn għandu fis-sattejn ta' filgħodu dakinhar tal-arrest tiegħu, jew inkella ċemplitlu xi, jew mara għandha l-akkużat. Il-maġistrat ma kienx konvinta mix-xhieda tagħha li deret inkonsistenti u avżata li l-konsegwenzi ta' xhieda falsa huma serji. Xehed ukoll l-Ispettur Michael Vella li sostna kif is-surpretendent tiegħu kien qallu li fuq ix-xena li kienet jinvestiga Karabot waħdu instabet ukoll id-droga. Wara ġie arrestat u interrogat Karabot u sostna li kien mar jinvestiga r-rapport waħdu. L-allegat vittma ta' it-t-shirt u t-tixju lill-pulizija hekk kif qalet li dawn intużaw biex l-imputat jimsaħ lilu nnifsu u dawn ingħataw lill-esperti tad-DNA. Intqal kif Karabot wera lill-pulizija l-filmat ta' 12 sekonda tal-allegat stupru fejn deru ċinturin tal-pulizija u miegħu kien hemm ukoll taser u anke pistola. Wayne Camilleri ta' 28 sena residenti f'Ħaltarxin baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li f'Novembru li għadda daħal fir-residenza tal-ġar tiegħu u seraq apparat elettroniku. Huwa akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest li kellu imposti fuqu, hekk kif kien akkużat ukoll b'serq fl-2016. Fil-qorti d-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest hekk kif sqarret li sa ftit ta' xhur ilu l-imputat kien dipendenti fuq droga, iżda issa jidher li jeleb il-vizzju u qed jerġa' jimxi fit-triq it-tajba. Fil-fatt intqal kif issa l-imputat għandu xogħol full-time u l-ħabs ipoġġih f'riskju li dan jitlef dak kollu li ħadem għalih. Min-naħa l-oħra l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għat-talba tal-ħelsien mill-arrest hekk kif l-allegat vittma tar-reat huwa l-ġar tal-imputat stess u b'hekk hemm ir-riskju tal-intraxx tal-provi. Nasir Musbah Ali ta' 22 sena mill-Etjopja nżamm taħt arrest wara li wieġeb mhux ħati li f'Ġunju seraq apparat elettroniku u flus kontanti minn karozzi f'San Ġiljan ta' Sliema u Raħal Ġdid. Id-difiża m'għamlet ebda talba għal ħelsien mill-arrest hekk kif l-imputat m'għandux indirizz fiss u għalhekk baqa' jinżamm arrestat. Tfajla ta' 16 sena li jisimha ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti minħabba li għadha minorenni, ammettiet li qabdet nar fil-pompa tal-petrol li tinsab biswit parkeġġ kbir fil-Furjana. Hija kienet akkużata li fl-aħħar jum ta' April li għadda qabdet nar li xi materjal li jaqbad, meta fil-pompa tal-petrol saħansitra kien hemm xi nies. Meta kienet affaċċjata bl-akkużi tfajla ammettiet, bil-Maġistrat Doreen Clark kellha kliem jibes fil-konfront tal-akkużata. Hija sostniet li dan kien reat mill-aktar serju u seta' kellu konsegwenzi ferm aktar gravi. Madankollu l-Maġistrat ikkunsidrat l-età ta' tfajla u tenniet li dak li kien ġara kien fil-fatt bluwa ta' żożija. Kien għalhekk li l-qorti poġġiet li tfajla fuq ordni ta' probation għal perjodu ta' sentejn.